I belong. Jiena posti hawn Malta. Din hija t-tema li biha id-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Integrazzjoni qed imexxi programm ta' integrazzjoni biex aktar persuni barranin jintegraw fis-soċjetà Maltija. Żjara li għamilna fid-Direttorat tatna toma tajba tax-xogħol li sar f'xarejn biss, b'mijiet ta' barranin japplikaw fis-skema biex jitalmu l-Malti u l-mod kif jgħixu l-Maltin. Ġerveċi Xaħajo, uffiċjal fid-Direttorat, spjegalna b'Malti tajjeb li l-programm ifassal pjan personali għall-integrazzjoni. Dawn il-pass ġi importanti ħafna u l-uffiċjal jipoġi mal l-applikant u jara fil-mkien x'għandu bżonn mhux biss fil-lingwa, mhux biss fil-kultura ta' Malta, u ġiara ukoll kif ukoll x'għandu bżonn fil-jiġi integrat fil-soċjetà ta' Malta. Il-kap tal-Unit tal-Integrazzjoni Alex Tortell qal li dan il-programm mhuwiex obbligatorju għal kull barrani li jiġi jgħix Malta. Madankollu kien hemm bosta li min jeddhom applikaw għal dan il-kors. Long-term residenza fit-tul għandu bżonn jippreżenta ċertu programmi ta' integrazzjoni. Having said that, interessanti li mmorru xejn naħseb lil-in mill-obbligatorjetà, fis-sens li huwa fl-interess kemm tal-persuni li jiġu jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna u kemm fil-Maltin li jkun hemm konkurrenza, parteċipazzjoni fil-programmi tal-integrazzjoni. Is-Sur Tortell qal li minn dan il-programm qed jirbaħ kulħadd. Il-bżonn u anke l-fatt li l-applikanti saru jafu u xerdu l-kelma li daw kienu korsijiet u servizzi li ġew tailor-made għal bżonnijiet tal-integrazzjoni fl-2019. Ġifieri mhumiex jirriflettu s-soċjetà passata jew valuri tal-modi, imma huma strumenti biex huma u aħna flimkien nirnexxu f'Malta tal-lum u ta' għada. Id-Direttura Drittijiet tal-Bniedem u l-Integrazzjoni Silvana Ġus qal li d-Direttorat se jaħdem biex dan il-programm isir wieħed permanenti biex il-qudiem Malti li jitkellem ma' Barrani ikun jista' jagħmel dan bil-lingwa Maltija. It-tip ta' ħsieb li għandna hawnhekk u dak huwa dak li qed nimplementaw. Jiġifieri sentejn oħra fi żgur l-affarijiet ħajkunu differenti ħafna minn kif inhuma llum minħabba li fi żmien sentejn għaddejna minn persuna waħda qed tipprova taħdem magħna biex ikollna strateġija l-integrazzjoni u llum mhux tal-li għandna strateġija l-integrazzjoni tal-li għandna programm sħiħ li qed jinħadem mal-Università Malta, li qed jinħadem mal-MCAS, jiġifieri mal-istituzzjonijiet prinċipali tat-taħriġ f'Malta u aħna ovvjament qed naspiraw li dak li qegħdin nagħmlu llum jikber u jikber sew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.